Ajja wahda Alpini Ġejt il niltaqa' ma' komunitar reliġjuża oħra, il-patrijiet Franġiskani Gabuccini fil-Kalkara, li jgħixu ħajja sempliċi fuq il-passi ta' San Franġisk ta' sisi L-inqatta ftit sigħat kien ta' paċi, imma wkoll Inspirazzjoni spirituali. Kontettajt li n l il kalkarizi stess ma jkun jafu. Iva, il U s-svennejdu antikament u post. Il-patrijet ma k'nuxi daħlu nisfiħ, ma speċali nisa. Ġivjir għanna episodji ta' patrijet il-li għasom mumqat ma daħlet. Da' kax k'nuxi s-fratta' għom, mux bieħ, ma' għom. Għadma' t ta' għana, naħseb. Imma l-lum isu l-spazji ma' speċali ta' għu s-fell. Ġivjir niftu għom pubbliku patrijet Għal-publiku mela. U għal-egġejti jena, xanka nipromovu forsi f'daw nizminijiet, l-attivitajiet li għedin. L-li s-siru forsi għedin. l Kif t-meċuħu, x-attivitajiet ġili kunaw? Mella, bħala konvent fil-prezent għedin ħaxar patrijiet, għedin t-min patrijiet, u t-tnejn, dok l-għedin għu maħna studenti, għedin t-tnejn zaħu li għedin fil-formazzjoni taħħom li kum għadhomet t-tissudjaw pal-Sank l-Universita biex jisiju kabuċini għal-ħajjitom kolla. R-bqolx għedin ħaxra, u għal-għazja tal-betajiet f-sidemħalti nukol, għanna liktar għanzjan għandu 89, l-għazja għandu 32. Bximotem age gap stagje. Dik sabiħa. Sabiħa. U tamel fraternita ta' bejnietna. Iktar interesanti, mżewż, kolorita. Il-fraternita' xtajd li fuqa? Mela, il-fraternita' ġvjaħna niprufaw il-li maħabħala franġiskani, San Franġisk ridna' ndinejxu fl-imkien. Unemnuħafna li fi' d-dinja tal-lum, fi' d-dinja fi' individualista, il-fraternita' jja' anki soluzzjoni fi' tal-lum. Nħiġu fl-imkien xieġi firri, ġiġu mux biex nitolbu u nħiġu fl-imkien u nħiġu r-jawruħna fl-imkien. Immanke l-inkunu nafu l-xoċina, xaħna staw nħiġu fl-imkien, ma fil-feta ma nkunu xnafu l-xoċina. Ġiġu fuq il-level ta' relazzjoni ta bejnietna. Ninżlu fil-fond biex jisma jina il-ħija il-patri jina nafu. Jina interesana minnu, jina nħobbu u jina komdu nħiġu mijaw. Ġiġu għanke l-ewel bazi, biex nitolbu, biex naħdmu, biex nħiġu fl u komplement li kun fada. U tkunu, ovvjament, taddu dak kollu li soċjeta b'ximot jow u U jgħu relazzjoni li kolkom anka man nis. L-fraternita jgħveru veru kważi għasem bżont paċ biex nejdu għek, n-nisu uħossu dak il-feeling. Rifda dal konventu bada ħna ġvin nintafaw ħafna pastoralment, ġvin għrazzja tella għanna diversi attività. ġvin nibdaw mitfalizzar, meċċen ta' dottrina ta' il-praċet. Ġanna um, patri għassinjat ma dak il-xolli b'għauti l-line sa' kem jamlu l grizma Unbat um, għanna patri li dawk li għara jamlu l grizma sa' 80. Unbat għanna gruppi għor tal 18 plus. Um, dak nħuxib tal-koppi. dak li kun għadhom jizzewġu. Għandhom um, tfalżar. Għidhvi li kun um, tal-anzjani. Um, 65 plus. li għadhom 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 li istil franġiskan. Bċumotem liġis kolla. Li, li, u kodetajt li emmu kol ka brader li jmur il-ħabs. Iva, unbata għanna għanna Patri ġviri li għu tal-ħabs. Mħiġidak ovjament maħi għotċemnek maġi u sejjer sej kollu darbit fil-ġima jgħat il-servissi għu l-ħabs. Għanna eh, Patrije li huwa għu għu fondazzjoni li għu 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 homeless. Iġvi konu għafni jahna, Patri Leopoldu, iġvi għamna ħamest id-djar illi tilqa fija nis homeless. Mferxi ma Malta tal-ħamest id-djar, iġvi dal patri huwa responsabli minn il fondazzjoni Mbat għanna patrit li xoħlu mu marbut mawnek, mal-konven, kif semmin dal-pastorali, uħrajni ħabbalet għu martirati, imma jinvestu rruħum, u għan kilħin taħħu maħx fi rar, fil qoddisa ġviri għagħazzet nis Vera, vera. Iġvi għan nis problema f'dak l-aspet. Jethro, in kien ħajrek għal din il-ħajja? Jiena dejjem għal patrijiet me metta kon zajr, kon tabbati f'din il-knisja, jahna n'oddu viċin. Im ovvjament il-vokazzjoni ġiet iktar bil-mot imbagħad meta kellet 18 mort sena mar pellegrinaġġ meġġigorja u hemmhekk kienet l esperienza tal-konverzjoni tiegħi fil bdejt nitlob fejn. Ma hija b'mod bikliem sempliċi li l lejħobni, hemm il-mulej ħalaqni Għal-ċaħħġa, u bil-mot il mod dejt nitlop, nit-disċerni, njidu kelma jt-disċerni ta' u bil-mot il-mot wasal Il-ħajja u l-formazzjoni ta' ta' patri franġiskani? Eħe, dak huwa x bazzikament, jiena nħuħsib l-formazzjoni, it-tull għaxar snin, eħe, jirikjedi, u importanti li kollok t sew biex t-kuni بازيكامنت ينقسموا في سنين ديفرنتي نبداو أول سنه اسو تف كيف تيت البيرسونا تيت تصير تفتت من انت <applause> نخدموا فوق الاسبيت ومان قبل ما نستو نبنوا اللي هو الاسبيت سبيريتوال الاسبيت الفيدي لا جيفيري ام باتينكم المشي نحن من السنه جو من السنه وك من السنه اوكسفورد كنا هنا برادر ميغالو فادرالما ام النوفيزيات. السنه فموزه النوفيتسيات كذا اسبرينسا بيها لينا لنن اتاو من الفاميليا اتاو من البايس U ġejna l-għura minna sena ta' esperienzi, sentija minna ta' esperjenzi, jessu dak li tal tisa fuq il-ħajja tibda bil-mot il-mot ti pratika, patri, anke jek student, imma jemen l-labtu, u għum bat l università għamilna l-kors kollu, sinna bħadu jessi. dik li taħse ma nafx, biex bnidem forsi jersa ankal din il-ħajja? Xikun etiħos, jow xinu ma' il-sinjali li tara dak għandu sejħa. Jow naħseb li għandu sejħa, u xandu jamel. Kem nishtiq li da' sekk ma' mwix da' sekk fa' si. Jirikjedi ħafna xol, ħanijilek kler. Meta' l-persuna tibda' tfittex? ħafna minna nsemmu vojt. Nijdu kienem vojt li ma stajn ix U għallura l-bnidem jibdaj fittis li kif sinim dak il vojt. U dħon normalment jimfiċuħ naqa fi d-dinja. U mat bittal puwek nibdaw nijdu sma ma hemm ġuħra, imxaha ġuħra. Til ma xe kapuċċin, jow. Iva u jimfluenzawk. Jim ħafna, ħafna modi, ma saċċċċċċċċċċċċċċċċ Imbatija kwasi trajlender, il-fil-bidu, ġviti tara il-ħajja toġbokx, Unbad bil mott il mod bekk il-formazzjoni twila xunbad bil mott il mott bda imma din verament hija l-ħajja lija, imma din naslu għalija b-snin u ta' formazzjoni. L-istoria ta' dal-konvent. Mela, l-istoria ta' dal-konvent bdiet mit-sena għala l-kabuċċini Malta, Ġifiri, il kabuċin l-ewel b'new il konvent għana tal-Furjana. mit sena wara l-Patriċ ta' u li darba l dajemin għataw nemmal u jisiru dependenti bħala kabuċin i Malti. U dik kienet lop li kollom zeħġ kunventi uħra barra dak tal-Furjana. Għara d li jibnu għawnek, fl kien ma dak li għanna għanna għawdex il-rabat, il-tarf ta' għazi marsa l-fon, għazi e, um, b'new il-kabuċini, il-kalkara. Mela dak iż kalkara kienet il-Birgu, sewwa so, kalkara ġisti dan t-nejdu, il konvent beda jinbena fl-1736. U mm -hmm. l kellom kellhom regola li jibnu viċin il-belt imma barra mill-belt. Għaliex? Li viċin il-belt biġi kunu viċin in il nis Il-patrijiet il Kabuċċini anke l-Italja famużi bħala il-patrijiet il tal-poplu, ma mm -hmm. maqtu għajn biex ikollhom l-ispazju tas-silenzju tat-talb għal-jom eh, ukoll. Il-kalkara għadu għek sal-lum kważi, triq ta' għana għamix triq għal-pinnis. Għallu bdew jibnu l-konvent, il-konvent l u l-knisja fiss 1747 jizu għamu għara xar snin, imma l patrid dedikaw l-knisja Santa Barbara. Għalix? Għalix il-missir, il raġel li tana l-art, il-benefattur, kellu għommu li kien jisima Barbara. U kien xtaq bxewqa kondizjoni wahda biex najduwek li wahed mill-art tal-li tal id-dedikat li Santa Barbara u l-patri id għamlu l-Knisja kolla. U il-kom minn dak iż-żmien law Iva, minn dak iż ma waqfqet il-prezenza għana sissa f'dan il-konvent. xaħħa ġuħra li neħiċu f'dan il-konvent li pastora li ftijt differenti huwa il-Ministeru tal-Akkoljenza neħidu fejn nazlu weekends partikolari u il-qunies mil-mixjiet differenti tal-ħajja. ġeri kenna nis zawġin, kenna nis single, kenna nis u gbar, uzar. Ija xaħġa li jadna etna esperimenta u bija. Sissa kenna erba esperienzi li jidju jorqdu għawax, mbaħt l qoħaf fil-kunvent.

Li mish faċ e, li imma nisfidaw mnejn ftit kif tista teixa, sissa kienu pozitiva, ħafna kemm għal-persuni li ġew, imma manki u kolax tisma realtaj differenti u sabiħda taqsam ħajtek maħtijħor jadim sabiħ. ħattilej dan nipprova nixu ħnaqab mod differenti, ġifieri nkunu onesti nkunu ftit tajjeni mit 30 tim imqassaw il-paparamenti kollha. Imma issa għandna għal snin twal isu għaxar snin. kem fil-lejt u kemm fil-miliet l-ikla tal-offsina niftħuha għal persuni homeless. Iġvik ta' kmini semmejt li k'il-fader ta' għana fader il-mar li juħsib il-fondazzjoni tal-homeless u nistidnu residenti minn zewġ t-djar biex juġi klumana. Iġvik li u ma' kunu 30, aħna kunu 10, iġvik kunu ikla tarbejn ruħ. إما تكون كلا صبيح كما لينا اللي نلقاو المنو في البزون الهاتيهور وكما اليوم اللي من سنة سنة كنا تستنى وصاجبلي جاي بدأ هذا السدن السنة والناس وكل اللي بارتجيباو فيها في السنة زي بحفنا نزدروا دراول نعمله دي الاتفتا كي هو تجيبونا إكل خلو شيء رجال بيشنتوهم أي سو شهاج اللي إحنا نفرو في مكان ما كومنتاتا الناس اللي ويكون داك الموت كيف نتشلبراو ليت فيلم مكان The local traveller would like to thank Moto Point Gazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Economy, European Funds and Lands, Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. We would also like to thank Visit Malta, Coca-Cola and Neoderma.